Jekk għandna parlament autonomu għandu jkun parlament li jaħdem b'aktar effiċjenza. Jekk għandna xandiru trasparenza għandu jkun hemm dibattitu aktar serju u mhux aktar spettaklu. Jekk għandna standards fil-ħajja pubblika għandhom jiġu rispettati mhux biss meta jaqblinna iżda l-aktar meta jweġġawna. Hekk sar li Speaker Anġlu Farrugia waqt ċerimonja li saret fil-Belt Valletta u li fakret il-ġrajja storika tas-7 Ġunju fejn 4 persuni tilfu ħajjithom għaliex il-poplu kienet jitlob li kollu vuċi u li jiġi trattat b'dinjità f'pajjiżu. Għaddew propju 107 snin meta fis-7 ta' Ġunju tal-1919 Carmelo Abela, Giuseppe Bajjada, Manuela Tart u Enzo Dajer tilfu ħajjithom fejn is-Speaker fakkar li s-7 Ġunju ma kienx reazzjoni ta' mument iżda kien il-frott mort ta' tbatija u ta' sens qawwi li poplu sħiħ ma kienx qed jingħata l-valur li kien jistħoqlu. Anġlu Farrugia spjega li wara dak il-jum infetaħ bib għall-iżviluppi kostituzzjonali ta' pajjiżna u għal-esperjenza li l-pajjiż jigverna lilu nnifsu u fakkar li dak kollu li għadda minnu pajjiżna ġie mħallas bis-sagrifiċċju. Matul id-diskors Anġlu Farrugia qal ir-rispett lejn il-Parlament irid ikun assolut u mhux formalità jew tiżjien imma dmir morali, kostituzzjonali u nazzjonali. Huwa qal li d-demokrazija mhijiex biss iljiet li titkellem iżda wkoll id-dmir li titkellem b'responsabbiltà. Kien hawnhekk fejn saħaq li l-Parlament ma jista' qatt ikun b'saħħtu jekk il-poplu jitlef il-fiduċja fih. Huwa semma kif jixtieq jara parlament li jkun aktar puntwali fil-ħidma tiegħu, aktar preżenti fil-kumitati tiegħu, aktar rispettat fil-lingwaġġ tiegħu u aktar kuraġġuż fuq l-ambjent, il-governanza, il-ġustizzja soċjali u l-ġid komuni. Anġlu Farrugia spjega li f'dan il-jum tas-7 Ġunju meta nfakru poplu darba qajjad biex jinstema' għandna nifhmu aktar minn qatt qabel il-vuċi ta' dawk li llum f'partijiet oħra tad-dinja qed jgħidu għall-ħarsien u għall-ġustizzja u għall-paċi. Intant preżenti għal din iċ-ċerimonja kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Perċi Kalaxxone li għal din l-okkażjoni poġġa l-fjuri f'riġlejn il-monument li jfakkar din il-ġrajja importanti.